Permezz ta' mozzjoni mresqa fil-Parlament, il-Partit Nazjonalista insista għal skrutinju akbar fil-rigward ta' deċizjoni reċenti dwar il-pjan lokali, b'mod speċifiku fil-rigward ta' zona ta' xatta San Giorgio f'San Ġiljan. Il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek et jinsisti b'saxħa biex kull tibdil li kun diskuz b'mod miftuħu trasparenti mux kif għamel il-gvern. Il-mozzjoni tisħa illi l-Kumitat Parlamentari dwar l-ambjent, it tibdil fil-klima u li pjanar tal-izvilup jenata s-seta il-taqaw janalizza bisħi id-deċizjoni tal-gvern. Barra minnek, titlop il-ministru għal u li pjanar Klint Kamilleri jgħat spiegazzjoni sħiħa u d dokumenti kolla meħtieġa relatati ma' deċizjoni li diġa it biex jimbidlu il-Local Plans. Il-Partit Nazjonalista insista publikament li din il-mozzjoni tiġi diskussa fil-Parlamentu jittijed vod għara immedjatament. Eventualment, wara li jissedu seduta ġitso spiza għal-kwazi sija, il-gvern għabel li sir din il-diskussjoni li jintalbet mill opposizjoni u li kella sir fil-Kumitat Parlamentari. Il-Partit Nazjonalista minnaħat jawet jibqa jinsisti il-li kull tibdil għandu jisir b trasparenti u responsabli fil-wakt il-li dejjem jitqis l fit-tul fuq l-ambjent u l kwalità tal-ħajja tal-rezidenti. Il-Partit Nazjonalista jibqa mpenjat il-li jizgura li kull revizjoni tal-pjani lokali tkun dejjem fil-interess tannis u tal-ambjent l u għabel kollox.